kienet pregnant between, so ħabba li diabetik komplika l-ħafna l-pregnancy, kella kidney failure moment minnum u kawza la xi vini li nkisru fajnija jidir li jen. U allura forma u la problemi fajnija li tilfet ħafna l-maġġoranza tal-eyesight tagħha. Ta' 19 fl-aqwa tagħha. Fimt, diet fajla li kienet wada, tengot top ħafna l-ħajja. U ovvjament tiġri barra ma' sħaba u ħaġa oħra u toħu pjaċir u tgawdi l-ħajja u f'daqqa waħda inti tiġi li inti tara kważi xi. U jiena rajt qed nar tnejx magħhu, qed nara għax fil-bidu inti mhux mal-ewwel tagħmel kuraġġ fil-bidu jidħol disperamentu. Qed nara ħaddieħa rasa għax di fil-li tara u fil-li f'daqqa waħda ġurnata wara l-oħra da mhux wara xi tliet snin da kienet fast il-deterioration tal-eyesight. U dik li kien ovvjament in-nies li nħobb missieri waqti u n-nies li nħobbu. In the meantime mo ommi qed tiġġagilja da kollu minn lili niktar barra mill-li ġewwa, nidħol norqod nidħol dar fil-ħamsa ta' fil-ħodu dal-kummedji u ħafna drabi mċempel, l-oħti bdil problema, l-missieri bil-problema l-oħra, tal-biża u ġifieri jiena ommi ħanajlek. Ma jagħmlux lajr minn, ommi għamlet lajn woman kienet ħanajlek tal-ħadid dik il-mara, tal-ġenn.